Id-dar tal-Providenza tatni d-dinjità u l-indipendenza tiegħi. Sareda ma' One News Christine Borch, persuna li sabet lajnuna mid-dar tal-Providenza. 8 xhur ilu Christine bdiet tgħix f'dar akwarell fil-Qawra, waħda mir-residenzi tad-dar tal-Providenza li fiha jgħixu 3 persuni b'diżabilità. U għalija dik għamlet li differenza kbira, għax fil-li kien hemm persuni oħra tal-familja stess jieħdu d-deċiżjonijiet għalik biex intu ma tweġġax, għax tant kemm ikunu overprotective biex ma jweġġux. Fl-aħħar mill-aħħar meta tiġik opportunità bħal di, inti tintaqa' ma' sitwazzjonijiet fejn lilek ġaluk tikber u tirrealizzi inti x'kapaċitajiet għandek. Christine tkellmet magħna waqt li kienet għaddejja l-maratona tal-lob tal-volleyball. Din hija l-5 edizzjoni tal-maratona li bdiet nhar il-ġimgħa u se tiġi fit-tmiema il-ħadd għal-ħabta ta' nofs il-lejl. Minn barra ġbir ta' fondi l-attività daw kollan li tħeġġeġ l-isport waqt li tinkoraġġixxi x-xogħol volontarju u tkabbar ir-rispett lejn persuni b'diżabilità. Brian Mikallef sar li huma diversi attivitajiet li jagħmel grazzi għad-dar tal-Providenza. Fost oħrajn jattendi għat-terapija, jirreċta, jiltaqa' man-nies u saħansitra jagħmel diskorsi. Nilqgħu n-nies fl-ewwel tas-sena wkoll. Iwieġeb fit-telefonati wkoll. U mmur il-KMPD nagħmilhom it-tokt. Nilqa' n-nies. Nitgħallem ħafna affarijiet. Marvik Mikallef ilu snin jgħin fil-ġbir ta' fondi bris id-dar tal-Providenza, iżda din is-sena pparteċipa bħala plejer. Sar li l-perspettiva tiegħu dwar persuni b'diżabilità inbidlet. Kont iktar xettiku fis-sens għax in-nies jisek talhom blenti differenti, għax aħna motu daw forsi differenti, imma illum il-ġurnata dik totalment xi ħaġa tal-passat, ġifieri għax kollha ħbib tagħna niklu flimkien, ngħixu flimkien, ġifieri. Is-sibt filgħodu żar il-maratona għall-Prim Ministru Joseph Muscat akkumpanjat mis-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern se jħabbar aktar proġetti favur l-inklużjoni soċjali. Ir-realtà ta' kemm bħala soċjetà hemm bżonn inkomplu naraw li din l-istituzzjoni tibqa' ħajja, tibqa' fostna, mhux biss fl-ewwel tas-sena u f'din il-ġurnata, imma permezz ta' ħafna donazzjonijiet li ħafna nies jieħdu u jagħtu anonimament mingħajr pubbliċità ta' xejn li jippermettu lil din l-istituzzjoni tibqa' għaddejja. Aħna bħala gvern kommessi nibqgħu ngħinu lid-dar tal-Providenza, kommessi wkoll bi proġetti oħra fil-komunità li jitħabbru fi-żmien li ġej. Żar il-maratona wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Id-donazzjonijiet jistgħu jsiru kemm personalment billi wieħed iżur il-maratona kif ukoll permezz tat-telefon. L-apprezzament tal-100 resident tad-dar tal-Providenza huwa premju minnu nnifsu. Allura id-dar tal-Providenza li tfisser ħafna u ma nistax nirringrazzjahom biżżejjed, anzi thank you mhijiex biżżejjed, laqqas hawn kelma biex nirringrazzjahom ħafna tal-ħafna opportunitajiet li tawni kemm inni niġi hawnhekk ġo dar tal-Providenza.